Illum 29 tax-xahar ta' Jannar 1576 mill-inkarnazzjoni tal-Mulej waslet inna l-aħbar tal-mewt krudelissima Fra Giorgio Correa. Ir-Reverendismu Sinjur Gran Mastru u l-Venerabbli Kunsill jaħtru lil Fra Onofrio Belvier u Fra Giovanni Durant u lill-Assessur Konsultatur Manifku Melchior Cagliari biex jinvestigaw u jirrapportaw lilna dwar din il-mewt krudelissima. U għaliex aktar ħin, kif għandna tkun ħadd mhux ser jarafna? Paolo, irrid inkun ċert. Wara kollox, din finta. Issa laqwa l-wiċċna motti. Ejja għanefu. Ma nistgħux indumu aktar. Stanna. Dan kien każ ikraħ f'sena annus horribilis għall-Ordni ta' San Ġwan. Il-każ kien makabru, biqtil bla ebda ħliema. Il-qtil tal-kavallier Portugiż Fra Giorgio Correa għajjema sħiħ. Kemm fost il-Maltin illi kienu semgħu bid-dettalji makabri ta' dan il-każ. Iżda l-aktar fost il-membri tal-Ordni nfushom sal-Gran Mastru Jean Levesque de la Cassier innifsu. Dak li tikteb inti jirrifletti bħal mera fuq l-Ordni. It-tħażżiż tiegħek tal-lum qed jispiċċa biex jisfa' ta' xhieda għall posterità. Dan ikkonfermah, Eċċellenza. Ma jeddix jum wieħed li ma nitlobx għall-interċessjoni ta' Missina San Ġwan il-Battista. Ġi dawwalli moħħi fuq dak li nikteb u dak li nħalli barra mill-ġrajiet tal-Ordni tagħna. Il-Gran Mastru la Cassier kellu raġuni inkwieta dwar ir-reputazzjoni tal-Ordni fl-istorja. L-affarijiet xejn ma kienu jidhru sejrin sbieħ għal ġejjieni ta' din l-istituzzjoni. Fra Belver, bħalissa għaddejja sħaba sewda minn fuq l-Ordni. U m'hemmx li tfittex tgħaddi. Il-piki u r-rivalità fost il-membri qed jiksru l-ordni u d-dixxiplina li għandhom jirregolaw ħajjitna f'din l-ordni glorjuża. Nifhem il-preokkupazzjoni tiegħek. Barra minn hekk, l-aħbar li tesunna xejn mhu sbieħ. Fi żmien 7 ijiem waslet l-aħbar tal-azzjoni insensata tad-Doġi ta' Venezja li qabad u konfiska l-proprjetajiet kollha tal-ordni fir-reġjun tiegħu. U mal-proprjetajiet il-ġid u l-assi kollha miġbura mill-ordni. Serqo simonija mill-aktar mod sfaċċat. Il-qdusija tiegħu il-Papa nnifsu qed jitratta dan il-każ bl-akbar urġenza. U xi ngħidu għat-telf ta' ġifen San Paolo? Varat biss ftit ta' xhur ilu. Dak ukoll ħalla diqa li ma bħala. Diġà ordnajt ta' galeri biex ibaħru lill-Arġerija u jagħmlu ħaq minn dawk il-kursari slavaċ li jagħmlu ħerba mill-ġifen. Dak il-ġifen sewwa flejjes kbar. Din l-aħħar sena kienet waħda ħażina ħafna għalina. Annus horribilis. Missa naħseb ikun aħjar jekk nitħattu dwar dan l-orribli delitt tal-Kavallier Correa. La Cassier iddeskriva dan il-qtil bħala crudelissime mortis, mewta mill-aktar krudili. Għaldaqstant ħatar 3 kavallieri sabiex jinvestigaw dan il-każ. Wieħed minnhom Fra Onofrio Belvier. Dan il-każ qajjem il-ħtieġa illi l-qattila jinqabdu malajr kemm jista' jkun. F'kull kelma li tingħat waqt l-investigazzjoni, f'kull ġest u azzjoni li tittieħed minnkom il-kommissjonari, trid tiġi osservata l-akbar prudenza. Belvier fil-pożizzjoni ġdida tiegħu beda jitkixxef dak kollu li seta' dwar il-Kavallier Giorgio Correa. L-ewwel ma tkellem kien il-Kavallier Antonio Sampaio, ħabib fidil tal-vittma. Fra Giorgio fl-eqqel tal-assedju kien qata figura fl-ewwel attakk fuq Sant'Irmo. Aktar minn 3 kwarti tal-kavallieri u magħhom l-ġellieda pajżana Maltin kienu tilfu ħajjithom. Għalkemm malament ferito Fra Giorgio Correa bil-qlubija u kuraġġ li ma bħalu baqa' jitqabad sal-aħħar. Fra Correa ġej minn familja nobli u rispettata ħafna. U għamel ħafna l-ordni tagħna. Sewa qed. Il-familja Correa għamlu ħafna ġid u unur lill-ordni tagħna. Huwa proprju dak li għamel dan id-delitt għaddaqstant terribli u xen. Issa inti mejjuż ħabib sew tal-vittma u ġvera. Jekk mhux laqwa ħabib tiegħu u ġvera.
Allura, min taħseb li seta kellu l-iskop li temnu ħajtu? Seta kien il-motiv? Diffiċli issib raġuni minn l-ebda ħil ta' provi. Ħanfakrek ftit. Daqs 13 xahar ilu, il-vittma Korea ġi appuntat bħala awditur għad-djar ta' Kastilja u Aragona. Eżattament min kien taħ dil-inkarika tal-awditur? Sten, taġġilx. Mela, il-vittma ġi mażul biex jikxef l-eltijiet, il-ħmieġ, id-nubiet ta' tnejn mill-akbar fazzjonijiet li għandha l-ordni, Kastilja u Aragona. U ħadd ma jista' jinjora l-fatt li biex jagħmel xogħlu l-awditur irid jikxef kull sigriet. Sa inqas wieħed żgħir biex torox l-verità mill-investigazzjoni. U ovvjament beda jagħmel ħafna edew. Barra minn dan, il-ħatra tal-awditur ġiet direttament mill-eċellenza tiegħu nnifsu. Mhux kif is-soltu jiġri bil-Konsilla tal-Ordni mingħajr l-ebda ntħil minn ħadd. Għaliex? Ma nafx. Naħseb inti taf aktar minni, għax mitħla sew tal-Gran Mastru. Hekk taħseb? Il-laqa spiċċat biż-żewġ kavallieri jissuspettaw f'xulxin. F'moħħhom beda jberen illi l-parti l-oħra qiegħda żżomm mistur xi tarif. Biss kien ġara li qabel kien seħħ ukoll att infami imwettaq mill-kavallier Giorgio Correa. Jekk xi ħadd sar jaf f'dan l-attakk infami u kodart, ma jidhirx li ngħata wisq importanza. U lanqas biss ma ġie kkunsidrat mill-kummissarji li ġew imqabda biex jinvestigaw il-qtil tal-Kavallier Correa. L-imsekna mara ma kellix konnessjoni ma' xi persuna influenti jew ta' saħħa, u bħalma kien jiġri f'dawn iż-żminijiet, bħal bosta oħrajn tħalliet issofri l-konsegwenzi waħedha bla ebda rikors għall-ġustizzja. Angella, morru ftaħlu l-bib, onġi l-kavallier. Ħajaddi l-kavallier, onġi Angella. F'dawn iż-żminijiet, każijiet bħal dawn kienu jiġu ignorati mill-Kastellanja li hija l-qorti li tieħu ħsieb il-ġurijiet tan-nies komuni, kemm Maltin kif ukoll dawk barranin li jgħixu Malta, iżda li ma jkollhom l-ebda konnessjoni diretta mal-membri tal-ordni. Fil-waqt li l-qorti magħrufa l-Iżgwardjo kienet tieħu ħsieb reati magħmula mill-kavallieri, jew inkella reati magħmula għad-dannu tal-membri tal-ordni. L-amministrazzjoni tal-Kavallieri f'Malta kienet magħrufa u ammirata għal mod preċiż u ordnat li bih kienet iżżomm id-dokumentazzjoni tal-istorja u l-ġurijiet. Il-qorti magħrufa l-Iżgwardjo kienet tieħu ħsieb li żżomm id-dokumentazzjoni tal-verbal ta' kull ġuri fost segretezza kbira mill-membri tal-ordni infushom. Il-problema kienet illi fil-waqt illi id-dokumenti kollha li jaqgħu taħt il-kappa tal-Kastellanja kienu jkunu massa tajjeb u bl-akbar reqqa, id-dokumenti tal-Iżgwardjo kienu kważi dejjem kollha jisparixxu. L-iskandli tal-membri tal-ordni kienu jiġu eliminati. Bla dubju l-vittma Correa kien imdawra b'ħafna dewwa u ħafna bħalu kienu Portugiżi. F'dan jien inġor parti mill-ħtija. Meta appuntajt il-Kavallier Correa biex jispezzjona l-flejjes fid-djar ta' Kastilja u tal-Portugal, jeżamina l-qada tal-finanzi tal-Bereċ u għamel dewwa u tilla fil-ħbieb. Tkellma Sampaio u ħarġu ġertu ntriċċi. Dal-aħħar ħuna Correa der inferfex, beżan. Kien joħroġ fil-ħodu biss u miexi fit-triq dejjem ħares lura. Kien jissakkar ġewwa u jitfa' l-istanga fuq il-bib ta' barra biex ma jkun jista' jiftaħ lil ħadd laqas lili.
U bazza fl-aħħar ftemt miegħu illi nħabbatlu b'ċertu ritmu bħal waħda, 2 maġlin, 3 bil-mod biex ikun jaf li jien u jiftaħli. Imma min kienet jibża? Ta' sikwit kien isemmi il-bejtiet. Il-bejtiet tas-srib u kif jista' jaqridhom. Fl-aħħar instab tarf tal-kobba. L-użanza hi illi dak kollu li jkun jippossedi l-maqtul jgħaddi taħt il-kustodja tal-ordni biex bekk ikunu jistgħu jaraw kif l-aħjar jiddisponu minn ħwejġu, anke l-istess il-biss tiegħu. Fil-każ tal-Kavallier Correa, fi ħwejġu nstabu xi kidbiet u noti ta' importanza. Ġew eżaminati u nstabet kidba illi fiha kien juri ċar illi kien hemm dubji serji dwar l-imġiba tal-Kavallier Pereira. Bdejt nisma' diversi stejjer. Issa l-ħadd awditur. L-iktar storja li tkexkixt u tħawwatt kienet dik tal-Kavallier Fra Juan Pereira. Jidher illi Fra Correa sab xi fatti li ma xtaqx li joħorġu fil-beraħ. Xi ħaġa sab, imma xiex. Fejn qatt tobsor. Ma tajt minnu. Il-vittma Correa ma jtix dettalji. Imma jidher ċar li kien jinvestiga il-Kavallier Pereira. Ikkun infaħħar isem il-mulej faretro satana! U sar minnu dal-oġġetti misħuta. Correira jiddeċidi ma jtilħadd, ma tkun jaf kollox, jiffaċċa waħdu lil Juan Pereira. Pereira kien jaf li Fra Correa kien wasal għal xi provi li bihom saħansitra seta' jixlih. Mhux lilu biss, iżda jingħad li kien hemm oħrajn ukoll imdaħla. Sakemm f'daqqa waħda Fra Correa instab mejjed b'daqqiet ta' sikkina. Il-Gran Mastru Lakassier rrid jieħu azzjoni minnu fih. Fuj ħasra, ikolkom nina minni. Jak tridu l-verità ngħid li tridu intom, għax aħjar il-mewt mill-li dan kollu. Ma niflax iktar. Dambetti kollox, dambetti li tridu, dambetti kollox. It-tħaddim tat-tortura ma damx ma ġab ir-riżultat mixtieq. Pereira wasal ukoll biex semma oħrajn li kienu mitħla ta' dak li kien qiegħed iseħħ. U ġie mgħallaq mill-bojja flimkien ma' 6 oħra li hu kien kixef bħala kompliċi miegħu. L-isma tagħhom ġew imqatta biċċiet u mitfuqejn il-baħar. Biss xorta waħda jibqa' dubju. Meta titħaddem it-tortura huwa minnu illi toħroġ il-verità jew inkella joħroġ biss dak li jkun jixtieq jisma' l-prosekutur. Każ ieħor li jħalli ħafna truf u dubji. Pereira tkellem waqt it-tortura. Qal il-verità jew inkella tkellmet it-tortura. Kien ħati jew le.